ħarsa lura lejn ix-xahar ta' frar. Ħames xhur bogħod mill-festa. Għalina, festa mhijiex dik il-ġimgħa biss. Lanqas dak ix-xahar. Għalina l-festa hija s-sena kollha. Sena fejn fiha noffru l-ħin tagħna biex b'hekk jittella kollox ġimgħa waħda, propju fl-aħħar ġimgħa ta' Lulju. Imma għal dan ix-xahar ħanħallu ftit il-festa titulari naqra mal-ġemm. U l-helpers tagħna qegħdin iffukati fuq il-festi tal-ġimgħa l-kbira u l-għid. Fost ħafna avvenimenti matul is-sena, jibqa' avveniment wieħed, bit-tradizzjoni tal-fuq minn 30 sena. Dak tal-wirja tal-ġimgħa mqazza bl-isem ta' Gabbada. Wirja li għal sena oħra ħad ittella fiċ-ċentru parrokjali. Apparti dan ix-xogħol kollu, insibu l-ħidma fuq is-slalep li bihom indawlu raħalna, kif ukoll fuq il-libsa li tilbes il-Knisja f'dawn iż-żminijiet. Minn qalb il-marċi funebri u bir-rieħa tradizzjonali tal-Borma, inħeġġukom biex tkunu parti mill-festi tal-ġimgħa mqazza u dawk tal-għajt, fejn il-ħidma tkompli għaddejja għax il-ħajja tal-maħżen ma tieqaf ħadd.